Fil-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela indirizza laqgħa ma' rappreżentanti fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCESD fejn iddiskuta l-isfidi ewlenin li qed jiffaċċja s-settur tal-enerġija, inkluż fil-provvisti fid-dawl tal-qada internazzjonali li qed tkompli tinbidel b'ritmu maġġel. Il-Prim Ministru saħaq li minkejja l-effetti tal-konflitti ġeopolitiċi f'qagħda li kultant tidher kaotika, l-inflazzjoni f'pajjiżna kienet biss l-eċċezzjoni għax baqgħet f'livell stabbli bil-maqlub tal-bqija tal-Ewropa kif uraw l-aħħar ċifri tal-Eurostat għal Marzu. Dan kien partikolarment riżultat tas-sosten tal-Gvern bis-sussidji lil familji u n-negozji biex ma jġorru l-ebda pis mill-effetti kollha tal-kriżi internazzjonali taż-żejt. Dr. Abela saħaq fuq il-ħtieġa li Malta tibqa' toffri stabilta u tkun kapaċi tilqa' għal xokkijiet barranin li jolqtu s-suq lokali, waqt li rrimarka kif ir-realtajiet ġeopolitiċi qed ikomplu joħolqu pressjonijiet globali. Minkejja dan, enfasizza li pajjiżna baqa' jippjana b'mod strateġiku biex jilqa' bl-aqwa mod għal dawn l-isfidi. U dan differenza għad-dubju l-biżgħat kollha li qed tipprova tnissel l-oppożizzjoni nazzjonalista u l-esponenti tagħha. Konna preparati għal dik li hija provvista bil-ftehimiet li għandna u hemmhekk nagħti serħan il-moħħ assolut li aħna muqdijin għallum għal għada sa wissu u lilin minn wissu għaliex konna impenjati sa minn qabel dak illi ġara illi fil-waqt li vera l-ftehim li għandna preżenti tal-gass jalaq fa' wissu li ġej, konna diġà f'diskussjonijiet biex inħarsu lilin minn wissu u t-tieni serħan il-moħħ nagħtih fuq il-kwistjoni tal-prezzijiet. Issa hemmhekk hija hemm min għandu vuċijiet differenti, hemm min jgħidlek li s-sussidji huma short-lived, li huma short term, li għandu jkollna an exit strategy mis-sussidji dik hija politika ekonomika li aħna ma naqblu assolutament xejn magħha. Dwar il-prezzijiet taż-żejt, Dr. Abela spjega li l-Gvern se jkompli jipprovdi l-għajnuna meħtieġa kemm lill-familji kif ukoll lin-negozji filwaqt li jindirizza sbilanċi ekonomiċi. Irrimarka li minkejja żieda sostanzjali fil-prezzijiet internazzjonali taż-żejt, Malta żammet l-istess livell ta' sussidji, appoġġjata minn ekonomija dinamika u żieda fit-dħul tal-Gvern. Il-Prim Ministru semma wkoll il-ħidma kontinwa fuq proġetti infrastrutturali, inkluż l-Interconnector u l-implementazzjoni tat-tielet Interconnector, flimkien ma' investimenti fl-enerġija rinnovabbli biex tissaħħaħ il-garanzija tal-provista. Fl-istess laqa, il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli qalet li l-ekonomija u l-qagħda finanzjarja b'saħħithom jippermettu lill-Gvern Malti biex joffri s-sosten kontinwu lill-familji u n-negozji. I wkoll enfasizzat li qed jitkomplew jiġu diskussi pjani futuri, inkluż b'investimenti kapitali u xogħlijiet infrastrutturali li għaddejjin. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul qal li l-MCESD jibqa' l-post ideali fejn jiġu diskussi temi ta' importanza nazzjonali u dan ukoll jirrifletti s-saħħa tad-dialogu soċjali lokali.